L'erba filgħodu saret iċ-ċerimonja tal-ftuħ uffiċjali tas-sena akademika fl-MCAST. Il-bini tal-MCAST fraħal ġdid reġa' beda jilqa' fih l-istudenti hekk kif qabel it-tagħlim kellu jsir mid-dar. Infatti bosta kienu ħerqana li jirritornaw. Is-sena l-oħra ħafna mill-lezzjonijiet għamilnihom online u ħabba engineering li tħolok ċertu prattika u meta tiġi għal hands-on experience it-ħossa qa' diffiċli biex tqabba ċertu components u tuża ċertu IC. So mid-dar anke li kollok it-teacher qed tgħallmek mhix l-istess qegħdin face to face u qed jgħidlek it-trouble shooting u xi qed jiġri madwarek. Din l-istudenta tenniet li l-għażla naturali tagħha waslita biex tistudja fl-MCAST għaliex dan il-kulleġġ jippreparaha għad-dinja tax-xogħol. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana żaret il-kampus fil-ftuħ uffiċjali u saħqet fuq il-punt li l-edukazzjoni tirrelata mad-dinja tax-xogħol. Għaddejja ħidma kbira mal-komunità kummerċjali għaliex qed nassiguraw li jkun hemm intiża bejn dak li qed jiġi offruta hawnhekk mal-ħtiġijiet li hemm fid-dinja ekonomika u finanzjarja li għandna ġewwa pajjiżna. Ġifieri qed naraw l-eżiġenzi ekonomiċi li jiġu abbinati wkoll ma' dak li qed jiġi offrut mill-MCAST. Il-prinċipal tal-MCAST, il-professur James Calleja, spjega li din is-sena fl-MCAST hemm numru rekord ta' studenti full-time. Fil-fatt, in-numru jisbuq is-7,000 student, miftit aktar minn 1,000 huma studenti barranin. Għalhekk qed ngħidu l-MCAST huwa a community college for all, għaliex propju aħna nieħdu r-riżorsa tagħna mill-komunità u nerġgħu rroddu lura lill-komunità din ir-riżorsa.